Is-Segretarju Parlamentari għall-Ippjanar u Simplifikazzjoni Amministrattiva Michael Farrugia ħabbar illi fid-Dipartiment tal-Artijiet hemm bżonn ta' evalwazzjoni sħiħa tal-proċeduri eżistenti sabiex dawn jitjiebu u bekk titnaqqas il-burokrazija żejda. Waqt żjara li għamel fid-Dipartiment tal-Artijiet fil-Belt Valletta, Michael Farrugia iltaqa' mad-Direttur Ġenerali tad-Dipartiment tal-Artijiet Iman Xkembri fejn tkellem miegħu dwar parti mill-eżerċizzju li għandu jsir sabiex tonqos il-burokrazija interna u anke burokrazija żejda ma' dipartimenti oħrajn. Tkellem ukoll dwar kif għandu jiżdied aktar id-dħul tad-Dipartiment tal-Artijiet mingħajr il-ħtieġa li jkun hemm reviżjoni ta' tariffi. Waqt l-istess żjara s-Segretarju Parlamentari Michael Farrugia tkellem ukoll ma' diversi ħaddiema fid-Dipartiment tal-Artijiet dwar l-andament tax-xogħol tas-setturi kollha fl-istess dipartiment. Min-naħa tagħhom il-ħaddiema tkellmu dwar ix-xogħol li hemm blura b'diversi snin f'ċertu setturi ta' dan id-dipartiment. Michael Farrugia qal li sfortunatament dan huwa d-dipartiment fejn is-sistema tat-teknoloġija tal-informatika għadha mhijiex qed tiffunzjona u taħdem mod adegwat. Għalhekk huwa għamel pressjoni biex il-proċess tas sistema kompjuterizzata jitħaffef u li jwassal għal aktar effiċjenza u trasparenza. Michael Farrugia temm jgħid li din l-evalwazzjoni tal-proċeduri eżistenti se twassal biex min juża s-servizz tad-Dipartiment tal-Artijiet ikun moqdi aħjar u mod trasparenti u aktar effettiv.